Mill-ħamis li ġej fit-toroq tal-Belt jibdew l-attivitajiet tal-Karnival li din is-sena mistenni jkun l-akbar u l-itwal renju tal-bluwa f'pajjiżna. Il-karru tar-re tal-Karnival għal din is-sena se jkollu tema speċjali marbuta mal-istorja tal-Belt Valletta li bħalissa għandha r-renju tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Fiduċjuż dwar it-temp Clint Aksisa, il-kap tal-Landakru li ħadem il-karru tar-re tal-Karnival għal dawn l-aħħar 5 snin, qal il-figura ewlenija fuq il-karru u la Vallett, il-Grammastru li daħħal il-maskri fil-Karnival Malti fl-1560. Elementi oħra li jispikkaw fuq dan il-karru jinkludu l-logo tal-Valletta 2018, is-simbolu tal-Iljun u l-monument tal-qampjena tal-gwerra li tinsab viċin il-barrakka t'isfel. Waqt attività li matula ġiżvelat il-karru fil-maħżen tal-Karnival fil-Marsa, is-sur Aksisa qal li x-xogħol fuq dan il-karru beda mal-intemm il-Karnival tas-sena li għaddiet. Naħdmu kuljum u sagrifiċċju enormi, sagrifiċċju mill-helpers kollha illi tiġi kuljum kważi hawnhekk, nippruvaw niskwerjaw illi l-Ħadd ma niġux imma kif jaqbes il-miliet l-aħħar xahar u nofs sitta tal-ispinta li tibqa' għaddej kuljum kważi 24 siegħa. Hawnhekk kesħa enormi, kulħadd għaddej, kulħadd jaħdem biex dan il-pakkett uniku jitla u fl-isfilata u fl-arena tagħti dak l-ispettaklu li jkunu qed jistennew ħafna Maltin u Ewġin. Il-ħolma li l-Karnival jikber qiegħda sseħħ verament hekk kif għall-ewwel darba din is-sena sar il-Karnival fi 3 tibliet tal-Kottonera u għall-ewwel darba f'Ħalaxa se jittiella karnival spontanju għat-tfal. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef qal li l-fondazzjoni ta' tajnuna lill-Karnival li jittella kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Dwar il-proġett tal-villaġġ tal-Karnival li ser isir il-Marsa, is-sur Mikallef qal li dan il-proġett se jkun attrazzjoni turistika li se jkompli jkabbar l-isem tal-Karnival Malti. Tlestija għall-ewwel darba tal-villaġġ tal-Karnival biex ikollna żgur naċċertaw ruħna l-ewwel nett aktar impjiegi wkoll f'dan is-settur, imma wkoll livell ta' kwalità kbira għaliex Karnival ta' Malta huwa attrazzjoni kbira kulturali lokali u turistika b'mod internazzjonali. Is-sur Aksisa nnota li dan il-proġett huwa wieħed li se jagħti spinta lill-Karnival għax id-dilettanti se jkollhom post denju minn fejn jaħdmu. Verament looking forward unħares li kull parteċipanti kun komdu fejn jaħdem. Ħafna parteċipanti li għandhom dbatija enormi, dbatija li jaħdmu ġo mħażen li jdu jżarmaw ix-xogħol biex jerġgħu jarmaw biex jibqgħu jerġgħu jaqdu dak kollu barra il-kesħa li jsofru.